Illum għandna diffikultà fejn tidħol is-sigurtà. In-nies illum inkwetati u m'għandhomx serħan il-moħħ fuq is-sigurtà. Imma bi Gvern Nazzjonalista nerġgħu nagħtu lill-poplu Malti u Awċi is-serħan il-moħħ illi l-Gvern u l-Pulizija qegħdin hemm tassew għalih. Hemmhekk sew, jien immur ngħin lill-vittmi tad-droga u l-Prim Ministru minflok ma jgħin u lill-vittmi tad-droga qiegħed jiddefendi lil min jittraffika id-droga għaliex ma ttieħdux passi fil-konfront tagħhom. Immedjatament kif il-Partit Nazzjonalista ikun fil-Gvern ser jordna investigazzjoni fuq kull ħaġa illi għamel Konrad Mizzi u Keith Schembri. Investigazzjoni sabiex naraw illi l-ġustizzja pajjiżna issir u min kiser il-liġi iħallas ta' emilu.